Phoenix Sports Club fetħu nurseries fi tliet disciplini sportivi. U għedin ifittxu tfal, kemm subien, kif ukoll bniet ta' taħt il-15-il sena, biex jitgħallmu l-logħba tal-basketball, handball jew volleyball. Trainings isiru kull ġimgħa u kull coach ta' Phoenix u kwalifikat. Tistgħu tilab aktar minn sports wieħed u kull min se jattendi se jagħta kit u basket b'xejn ta' Phoenix Sports Club. Għal aktar informazzjoni ċempel 7944-9359 jew ibgħat email fuq info@psc.com.mt.